Bid-daqq tal-ħorn jidwi mas-swar li jdawru l-Port Il-Kbir, it-tlieta filgħodu daħal il-katamaran il-ġdid tal-kumpanija Virtu Ferries wara vjaġġ ta' 20 jum mill-port ta' Ħobar f'Tasmania. Kienu għal-ħabta tad-disgħa ta' filgħodu li l-katamaran der fuq ix-xefaq dieħel irmunkat u pasta nemla fil-Port Il-Kbir. 20 ta' persuni deru ħerqana jistennew il-wasla tal-katamaran il-ġdid li semma għal San Ġwanni Pawlu t-Tieni li fl-1990 ukoll kien ingħata merħba sabiħa fuq wieħed mill-11 il-katamaran li għandha l-kumpanija. Il-vapur ingħata lill-kumpanija aktar kmieni dan ix-xahar wara li kien ilu jinbena għal bosta xhur fit-tarsna tal-kumpanija in-Cat fit-Tasmania. Iċ-chairman tat-tarsna Richard iddeskriva l-aħħar katamaran bħala rivoluzzjonarju li nbena bl-aħħar teknoloġija u linji gwida tas-settur marittimu u b'mod li jiflaħ għall-klima Mediterranja. Il-kumpanija qalet li l-katamaran il-ġdid se jidħol fl-iskeda tal-kumpanija għal vjaġġi bejn Malta u Sqallija minn Marzu li ġej. Qalet li dan huwa l-aktar wieħed veloċi fil-Mediterran u t-tieni l-akbar fid-dinja, b'kapaċità li jġorr aktar minn 1000 passiġġier u kważi 170 vettura. Il-katamaran il-ġdid se jbaħħar bil-bandiera marittima Maltija u għandu kapaċità li jbaħħar b'aktar minn 70 km fis-siegħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.